Is-Sibt, għal-ħabta ta' satejn ta' wara nofsinhar, il-Ministru Joe Cassar kien jiet il-PBS biex jieħu sehem fil-programm Dis-Sett li mbagħad ixxandar aktar tard flaxija. Matul intervista Cassar iddikjara li d-deċiżjoni finali dwar jekk il-Gvern huwiex se jiffirma l-kuntratt mal-Isptar St. Philip's kienet se tittieħed biss wara laqgħa tal-Kabinett. Issa ħan iddiskutuha fuq livell ta' Kabinett biex nieħdu deċiżjoni aħħarija. Iżda mingħajr ma saret laqgħa tal-Kabinett ftit sigħat biss wara d-dikjarazzjoni tal-Ministru tas-Saħħa, il-Gvern ikkonferma li se jiffirma l-ftehim mal-Isptar St. Philip's. Fi stqarrija maħruġa fis-26 tas-Sibt flaxija, il-Gvern qal li din il-kirja m'għandix bżonn l-approvazzjoni tal-Parlament u għalhekk kien se jibqa' għaddej bil-pjan minkejja li ġiet ippreżentata mozzjoni biex dan il-ftehim jiġi sospiż. Waqt il-programm Dis-Sett il-Ministru Joe Cassar baqa' jiġġustifika l-fatt li ma sarx skrutinju parlamentari qabel il-Gvern iddeċieda li jiffirma l-kuntratt. L-iskrutinju parlamentari irid isir qabel milli wara jiġi firmat, għax jekk ikun iffirmat m'hemmx tagħmel. Li huma l-proġett li qabel sar il-proġett, il-Malta Labour Party talbet li qabel isir il-proġett, il-Gvern imur il-Parlament. Mhux il-Labour Party biss talab biex inkunu ġusti. Ġifieri għandek deputati indipendenti u deputati ieħor tal-Gvern, ġifieri biex inkunu ġusti wkoll. Il-differenza l-onkoloġija qed jibnieh il-Gvern stess u din għandek interessi privati ġifieri. Mistoqsija għaliex il-Gvern ma pubblikax il-kuntratt qabel ħadd deċiżjoni tiegħu, Joe Cassar waqt li qal li huwa lanqas jafx fih il-kuntratt żied li jista' jkun hemm klawsola fil-kuntratt li ma tippermettix li dan isir. Jiena ovvjament minix il-persuna li fl-aħħar mill-aħħar għamilt bħala individu issa it-trattattivi u fl-aħħar mill-aħħar anke l-iffirmar. Però mhux l-ewwel darba li inti f'kuntratt u di tissemma ħafna drabi fil-kuntratt il-persuna li qed ibieħlek jagħmilek klawżola illi inti dal-kuntratt ma tistax turih. Gvern m'għandux jaċċetta dik il-klawżola ngħid jien dejjem. X'se jkun hemm dal-kuntratt? Verament. Ma nafx. Il-Ministru Joe Cassar iġġustifika wkoll il-fatt li l-Gvern ma ħareġ ebda sejħa l-offerti qabel iddeċieda li jiftiem mal-Isptar St. Philip's, proprjetà tal-eks President tal-Partit Nazzjonalista Frank Portelli. Sejħa l-offerti jekk l-Isptar mhuwiex tieq tal-Gvern? L-Isptar kien hemm expression of interest. Il-Gvern biex jixtri xi ħaġa inqard ta' xi ħaġa ta' 10,000 euro joħroġ sejħa l-offerti. Ngħidlek Reno. Le aħna il-konsiderazzjonijiet finanzjarji ħadnihom, it-trasparenza hemm qiegħda. Ma tiftehimx tal-li ma jkollokx sejħa l-offerti fija di. Għax is-soltu l-expression of interest joħroġ għall-Gvern mhux il-privat u l-Gvern jirrikorri għalija, ġifieri is-soltu tkun the other way round. F'dal-każ kien hemm sptar aħna ma tantx għandna sptarijiet privati li jitpoġġew fuq is-suq. Ta' kien każ wieħed. Minkejja li għal darba darbtejn il-preżentatur reġa' staqsa l-istess domanda, il-Ministru tas-Saħħa baqa' ma tax raġuni għaliex il-Gvern ma ħareġx sejħa l-offerti qabel ftehiem ma' St. Philip's. Xorta Ministru ma tħoss li kellu jkun hemm sejħa l-offerti. Irrispondejtek, ħadibqa' tgħidli l-istess ħaġa Reno, irrispondejtek ċaru tont.